Fuq il-kompjuter ta' Nizar El-Gadi nstabu numru ta' siti dwar każi ta' omiċidi. Dan ir-riżulta mix-xhieda tal-Ispettur Kit Arnaud waqt il-ġuri ta' Nizar El-Gadi, ir-raġel akkużat li qatel il-mara tiegħu l-avukat Margaret Mifsud fl-2012. Min-naħa tiegħu mal-Pulizija El-Gadi kien ċaħat li daħal f'siti ta' omiċidi minkejja li l-kompjuter kien tiegħu. El-Gadi żied jgħid li setgħet kienet il-vittma Margaret Mifsud li daħlet fis-siti tal-omiċidji minħabba n-natura tax-xogħol tagħha u skontu kienet tħobb segwi programmi televiżivi dwar każi ta' omiċidi u abbuż. Arnaud filwaqt li rimarka li dawn kienu artikli online mhux programmi televiżivi, staqsa lill-akkużat kif il-vittma u l-eks mara tiegħu setgħet kisbet il-password sabiex ikollha aċċess għall-kompjuter. Belgadi wieġeb li setgħet kienet il-kuġina tal-vittma li għenita sabiex tagħmel dan. Arnaud il-prosekutur l-avukat Janel Busuttil innutaw ta' dikjarazzjonijiet kontradittorji li El-Gadi għamel waqt il-pulizija kienet qed tinvestiga l-każ. L-Ispettur Arnaud ara numru ta' stqarrijiet li tal-akkużat u fisser kif il-pulizija kienet żiedet iktar is-suspetti meta kien hemm ta' verżjonijiet konfliġenti. Intqal ukoll kif l-akkużat mara ebda sinjal ta' tħassib meta kien marraf mill-pulizija li l-eks mara tiegħu u ommu liedu kienet mitlufa u ma marritx lura d-dar tomma. Intqal ukoll kif l-akkużat ħa numru ta' passi biex jiddevja l-investigaturi fosthom billi bat numru ta' messaġġi lill-vittma l-għada li nqatlet. Filwaqt li kien bad dawn il-messaġġi meta kienet irrappurtata nieqsa m'għamel l-ebda sforz biex jgħin fit-tfittxija tagħha. Għalli dan għax kien għadu jibda xogħol ġdid.